Waqt il-Gvern għaddej b'ħidma qawwija biex jibdel wiċċ pajjiżna b'investiment ta' 700 miljun euro, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li l-Gvern mu jagħmel xejn biex itejjeb l-infrastruttura. Il-Gvern ma nefaq xejn fl-infrastruttura tal-pajjiż. Jekk huma investimenti ġodda fl-infrastruttura, il-Gvern ma melhamx. F'attività politika fil-Mellieħa, Delija semma l-aħħar statistika tal-NSO dwar il-finanzi pubbliċi u qal li qed nagħmlu d-deficit flok surplus. Qal li dan qiegħed isir għaliex il-Gvern żied in-nefqa rekorrenti u mu jonfoq xejn fi proġetti kapitali. Iżda l-kontlarju ta' dak li ddikjara, ċifri tal-NSO għal jannar u frar juru li l-nefqa kapitali fosthom għal bini ta' toroq u skejjel ġodda żdiedet bi 38 miljun għal kważi 65 miljun euro meta mqabbel mal-istess xhur is-sena l-oħra. Delija kien skorrett ukoll u kwota barra mill-kuntest tal-istatistika tal-Eurostat dwar il-pagi. Aħna l-unika pajjiż fejn il-pagi effettivament ma żdiedux. Dikjarazzjoni żbaljata hekk kif iċ-ċifri tal-Eurostat juru li l-pagi f'Malta fl-aħħar 5 snin żdiedu brata ferm aktar maġla minn tal-pajjiżi Ewropej. Meta fl-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista, in-nies f'riskju ta' faqar kienu qabżu l-100,000. Delija qal li fi żmien gvernijiet nazzjonalista kulħadd kien sit ta' daru. Fl-aqwa żmien, fi żmien in-nazzjonalisti, kulħadd kien qed isir sit ta' daru. Il-kap nazzjonalista ħareġ ukoll kontra regoli ġodda dwar skemi volontarja maħsuba biex tejbu dħul tal-anzjani. Qed jgħidilkom mutu kmieni, morru ddejnu, tieħdux pensjoni. Fid-diskors tiegħu Delija tenna li marant il-pulizija biex tinvestiga minn ħareġ informazzjoni dwaru, waqt li kompla jirrifjuta li jitlob investigazzjoni dwar l-allegazzjonijiet li għandu fuq rasu ta' ħasil ta' flus. Dan meta fuq kol netfa' fuq ħadd ieħor jitlob ir-reżeni. B'reazzjoni l-Partit Laburista qal li bil-politika ta' double standards il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija spiċċa verżjoni qar mill-kap tal-Partit Nazzjonalista ta' qablu. Sostna li Delija kellu jitlob investigazzjoni fuq allegazzjonijiet li kien involut f'ħasil ta' flus u li qed isiru minn nies fil-partit tiegħu stess. Waqt li sostna li l-Partit Nazzjonalista ma fadallu l-ebda kredibilità, qal li l-ironija ħelwa hija li l-ħadd filgħodu kien hemm iċabċbulu dawk li talbu r-reżenji fuq dokumenti falsifikati fuq il-Prim Ministru is-sena l-oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.